50 sena ilu f'pajjiżna kien fetaħ l-ewwel supermarket eżattament fil-bini ta' Warajja fejn bħalissa hawn iċ-ċentru kummerċjali ta' Main Street f'Raħal Ġdid. L-aħbar li ser jiftaħ l-ewwel supermarket f'pajjiżna kienet qajmet ħafna entużjażmu qalb il-Maltin, kif ukoll sens ta' onur minn dawk kollha li kienu jgħixu f'Raħal Ġdid. Jiena noqgħod hawn stess allura li kien komdu għax viċin. Stennija kien hemm għalieħu kien hemm entużjażmu wkoll għax fil-bidu jiġifieri kien biżi ħin kollu għaddej. Vinsa Ġus li l-familja tiegħu minn dejjem kellha ħanut biswit il-bini fejn sar l-ewwel supermarket baqa' jiftakar l-avveniment. Tibqa' tiftakara għax dak iż-żminijiet kien hemm dik xi ħaġa b'differenza, tifhem? U ikollok sodisfazzjon għax jiena trabbejt u għejxt hawnhekk, tifhem li hemm dik xi ħaġa kbira li hija hawnhekk parti minn ħajti Raħal Ġdid kbira illi qiegħda ġo Raħal Ġdid. Iva niftakar għax kienet taħdem oħti fih. Raġel li jgħix l-Awstralja u jgħid fuq btala f'pajjiżna għadu jiftakar l-ewwel ġurnata li fih kien infetaħ is-supermarket. Nafx inti dak iż-żmien ma tantx kien hawn supermarkets u wien qed żaru hekk kien hawn. Ma meta fetaħ imbagħad dak in-nies għax għandna ħanut bħal ta' barra. U kellu affarijiet. Ajja kellu mela. Kollox. Illum aħjar hu. Niftakar li kien supermarket, l-Empire kien Tokis. 50 sena ilu, Supermarkets 1960 Limited, ir-rappreżentanti Maltin tal-kumpanija Marks & Spencer, iddeċidew li jiftħu dan is-supermarket fl-istess bini fejn kien hemm ċinema. 4 xhur wara, id-direttur tal-Industrija u Kummerċ Salvino Mizzi fetaħ it-tieni supermarket f'Malta, din id-darba f'Taslima minflok ċinema ieħor, il-Carlton. Dak iż-żmien is-supermarkets kienu riklamati bħala post fejn in-nisa tad-dar jistgħu iqattaw sija jixtru l-affarijiet taħt l-istess saqaf.